Fetħed b'mod uffiċjali 66 edizzjoni tal-Malta Trade Fair fl-MFCC ftaqali b'140 esebitur. Il-fiera li saret appuntament annwali fil-kalendarju tas-sajf Malti għandha sa 6 ta' Lulju li ġej miftuħa fejn se tkompli turi l-kreattività u reżiljenza tas-settur kummerċjali lokali. Waqt il-ftuħ uffiċjali l-4 filgħaxija l-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri saħaq li l-Malta Trade Fair hija ħajja ta' ekonomija dinamika li sena wara sena tadatta żminijiet u tkompli tikber fil-kwalità, id-diversità u l-esperjenza li toffri. Tibda tara li sena wara oħra dil-fiera dejjem tikber u anke fil-kwalità tibda tara li d-direzzjoni li qed jagħti l-Gvern anke permezz ta' Viżjoni 2050 li allura jridu morru sa iktar lejn il-kwalità mill-kwantità u meta tara li n-negozju jirrispondi għal dik is-sejħa u jimxi fuq il-politika tal-Gvern tapprezza l-fatt li allura jkun hemm fiduċja sħiħa fil-politika ekonomika ta' pajjiżna. Il-Ministru aċċenna l-fatt li l-ekonomija Maltija bbażata fuq pedament finanzjarju b'saħħtu li jippermetti li l-Gvern jifoka fuq direzzjonijiet strateġiċi ġodda billi jiddiriġi l-attività ekonomika b'mod li tibni fuq dan il-pedament u tirrifletti l-għanijiet tal-ġid komuni. Alana Zoppardi, l-kap eżekuttiv tal-MFCC, ħajjar li kulħadd jaqbes qabża sa dan il-post għax minn barra li wieħed se jsib xi jixtri se jkun hemm numru ta' attivitajiet għall-familja kollha. Għaw diversi prodotti li qegħdin eżebiti hawnhekk għandna kważi 140 eżibitur fuq it-trade fair kollu. Allura nistiednu n-nies biex jiġu hawnhekk għand diversi ħafna xtara, ħafna x'tixtri, offerti li ma joqsux fi żmien it-trade fair.